L-oppożizzjoni qed tkun proattiva b'dokument ta' qabel il-budget li joffri soluzzjonijiet għall pandemija tal-COVID-19 li l-gvern jidher li tilef kwalunkwe kontroll tagħha. Saħħu dan il-kelliema tal-oppożizzjoni Stephen Spiteri u Clyde Pooley f'konferenza tal-aħbarijiet quddiem l-Isptar Mater Dei fejn nifukaw fuq il-qagħda mwera tal-pandemija fil-pajjiż kif ukoll il-viżjoni ekonomika li qed joffri l quddiem il-Partit Nazzjonalista għall budget ta' nhar it-Tnejn. Il-kelliema l-edukazzjoni Clyde Pooley semma kif il-gvern tilef sajf sħiħ ta' pjanar u dialogu soċjali mal-partijiet kollha konċernati fil-qasam edukattiv li der fis-seħħ mal-ftuħ tal-iskejjel anke bil-ħruġ tard tal-protokolli. U dana wassal in-nuqqas ta' ħsieb, in-nuqqas ta' pjanar, wassal għal nuqqas ta' implementazzjoni fil-ħin u wassal ukoll biex ftaħna is-sena skolastika iktar tard mis-soltu. Ftaħna tard għax konna maħniex preparati biżżejjed bħala pajjiż f'dak li huwa edukazzjoni. Is-sintomu ta' nuqqas ta' preparazzjoni tal-gvern der ukoll fl-assenza ta' tħejjiet tat-tagħlim online, tagħlim li jeħtieġ pedagoġija differenti, hekk kif il-gvern rid biss li jdaħħal it-tfal l-iskola fl-eqqel ta' pandemija akkosta kollox, kontra kull parir tal-unions l-għalliem anfushom u l-ġenituri. Il-gvern laqqas kien skiet fuq fejn se tinqata' linja dwar l-eluq tal-iskejjel. Ma għandna bżonn inkunu nafu fejn huwa ir-red line. Meta jkollok 100 każ kuljum, meta jkollok 150 każ kuljum, meta jkollok 200 każ kuljum. Imma hemm bżonn ikunu nafu. Meta jkollok 100 tagħlim, meta jkollok 1000 għalliem, kemm irid ikollok studenti. Għalhekk Clyde Pooley awgura l-gvern jindirizza minnu fih l-inkompetenza fit-tmexxija edukattiva. Il-konsensus illum huwa li għandna bżonn aktar a minister on the ball milli a minister in a bubble. U dik il-problema li għandna llum. Dan is-sense of denial, dan il-ħrib mill-problemi mhuwiex se jsolvihom. Il-kelem tal-oppożizzjoni għas-saħħa Stephen Spiteri min-naħa tiegħu saħaq li l-gvern jeħtieġ jindirizza serjament il-pandemija għaliex is-servizzi tas-saħħa tabba piż kbir li mhux kapaċi jiflaħ għalih. Nistgħu wkoll ikonna problemi serji li jirriżultaw f'imwiet kif kellna ġewwa pajjiżna diġà l-44 mewt relatata ma' dan il-virus u hawnhekk ukoll naraw illi din ir-rata tpoġġina quddiem nett kważi fost pajjiżi oħrajn Ewropew. Fis-swali, speċjalment l-ITU li kif nafu is-sodot huma full up u għalhekk hemmhekk jista' jinħoloq sitwazzjoni fej ma jkonniex fej nimpostaw pazjenti li għandhom bżonn b'mod urġenti sodot tal-ITU. Fid-dokument ta' qabel il-budget il-Partit Nazzjonalista indirizza dawn in-nuqqasijiet tal-gvern sabiex il-pajjiż ma jinqabadx fuq siq waħda kif der fid-dewmien tal-swab tests u l-contact tracing. Ġir problema ħafna kbar minn numru li fil-fatt qegħdin naraw meta is-saħħa pubblika toħroġ bil-figuri. U għalhekk irid nisħaq illi hemm bżonn li min qed imexxi l-pajjiż il-gvern jieħu b'aktar serjetà ċertu deċiżjonijiet irridu nażlu. Irridu nażlu bejn divertiment u saħħa. Ħajkun hemm fallimenti għaliex kif diġà qed naraw diġà bis-swali tal-ITU diġà full up. Fl-intervent tiegħu id-Deputat Nazzjonalista anki ta' elenku ta' xi proposti oħra fil-qasam fosthom ħidma aktar fit-taqsima ta' mar trasmess sesswalment bħall-HIV li qed jiżdied brata allarmanti u li wedi li s'issa kienu firħa minnaħa tal-gvern fosthom dawk ta' blokka ġdida l-outpatients u sptar ġdid tas-saħħa mentali jiġu attwati malajr kemm jista' jkun.